L-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil ħareġ jikkummenta dwar id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea kontra l-applikazzjoni ta' pajjiżna għad-deroga tal-insib mingħajr ma kkonsulta mal-Partit Nazzjonalista. Busuttil ħareġ jikkummenta fuq Twitter dwar din id-deċiżjoni meta fid-Dar Ċentrali kienu għadhom ma ħadux pożizzjoni uffiċjali dwar din id-deċiżjoni. Dan ikkonfermah il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija f'kummenti li tal il-Malta Today. Delija qal li Busuttil l-ewwel missu fehm x'in il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista qabel ma kiteb il-pożizzjoni tiegħu fuq Twitter, jiġifieri li kien jaf x'kien se jkun l-eżitu tas-sentenza tal-Qorti Ewropea. Dan anke jekk qabel kull elezzjoni il-Partit Nazzjonalista wiegħed li l-insib kien se jibqa'. It-tweet ta' Simon Busuttil sabet l-appoġġ tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Intant, 9 xhur mill-ħatra ta' Delija bħala Kap Nazzjonalista, l-inkwiet u l-qasma fil-Partit Nazzjonalista għadu evidenti. Mal-orizzont, l-opinjonista Andrew Azzopardi esprima l-opinjoni dwar il-qasma interna li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Staqsa kif jista' partit li ħatar mexxej b'mod demokratiku ikollu xiżma minn dawk li mexxew qabel, mela l-ewwel għamlu soppa u issa jridu jiddettaw l-aġenda. Madankollu, Andrew Azzopardi qal li jekk fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali il-Partit Nazzjonalista ma jkollux riżultati sodisfaċenti, ikollu jbiddel il-kap u l-viċi kapijiet. Biżżejjed wieħed jara d-deputati mexxejja, żgur li din hija fost l-iktar tmexxija dgħajfa li qatt kien hemm fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista, iddikjara il-Professur Azzopardi. Huwa kien kritiku wkoll għal Adrian Delija li fi kliemu ħajibqa' jbati minħabba l-passat li daħal bih fil-politika fosthom il-kwistjoni tat-taxxa li ma ħallax għal bosta snin. Iżda mhux biss hekk kif fi kliem Azzopardi, Adrian Delija se jbati wkoll minħabba li ma jafx kif jaħdem partit. Dr. Azzopardi nnota kif il-Partit Nazzjonalista għadu dajjef wisq fejn tiġi l-viżjoni tiegħu ta' kif ħajkollna Malta u għawdex aħjar. Innota wkoll li anke fejn tidħol il-kwalità tal-politiċi, il-Partit Nazzjonalista huwa nieqes ħafna. Huwa żied jinnota li l-Partit Nazzjonalista għandu midja xotta ħafna b'legat ta' Simon Busuttil li kienet saret il-vuċi ta' Defni Caruana Galizja.